Juventus favora mora Bekker Kara, Zenit xejn, Juventus wieħed. Għana mara l-Mark hawnhekk Mark. Naħseb rajna logħba li Juventus iddominaw ċertu punt, jiena ovvjament ir-riżultat wasal. Il-feeling ġenerali tiegħek fil-logħba għalissa nibdew bik. Il-feeling kien huwa tajjeb konna ħsabna li l-Juventus ħajmuru għal-logħba tajba fuq il-logħba li rajna ma' Chelsea. U mill-aħħar 5 prestazzjonijiet li rajna għamlu 5 logħbiet infila. L-unika tim ġol Ewropa reba 5 logħbiet infila. Barra li t-madri kollu għalunna, insomma, u hekk. Kellna players importanti neqsim bħal Dybala u f'Rangers kellna l-Morata mhux qiegħed 100% u hekk. Skorja player li ma tantx jidher. Kulusevski hemm ħafna dirty work u kellna ħafna ċansijiet u Kulusevski ħasset ġedu tajba li biddik id-daqqa taras ħabdet l-assa u daħal li sur ballu ma jibxi tħol. Kienu ilu ġej, Kien ilu ġej ħafna, mux taqra. U ma għamlu xej speċjali, u kudaw jiprofaw jibdun fuq kontra-attak. U fl-axħar ġena ċansi skorjana 3 punti ma sibx li għan nissani jom. U mela ta' ħafna. Taħseb li b'din ir-rebħassa Chelsea rebħu kollu ġifieri jekk mill-sejjer bħal-ħarġa kien tkun erba' b'xejn. Taħseb li riżultat bħal dan immexxi minn quddiem biex ikompli jipprova jissolida l-ewwel post issa, naħseb ovvjament il-konfront ma' Chelsea ħajkun deċisiv issa jgħidna. Ara, bħala motivazzjoni naħseb li issa ġejna ara quddiem. Il-Juventus bħal tipprova ħajjagħmlu xi ħaġa dinħossi forsi dis-sena, forsi dik hija l-impressjoni tiegħi. Li ħajmu timijiet, li għatma konna nistennew għamilna, pereżempju ħamlu il-Champions League u wasalna fil-final u kellna pożizzjoni tajba u kellna riħalja ma ħadniex. Forsi din is-sena li dejna bitmaqdir mal-lew bdejna ħażin fuq xejra ħażina ġej minn sentej 11 kilu tajbin tagħna. Taf dis-sena binja forsi deċiżivu. Tibqa' mela kien il-World Cup, Italjani għandna World Cup li Juventus kienu waqgħu Serie B u kulħadd l-Italja ta' ħażin ta' fallut ta' kisra u rapportat Sardinja. Forsi darba jista' jkun nisibna jistess kollu. Ekku. Mistoqsija fuq is-sostituzzjonijiet fi 57 minuta Allegri jagħmel 3 sostituzzjonijiet missier żball. Allora Bernardeschi eżempju sajna jekk minn dak li jsegwu l-podcast u daw l-intervisti. Bernardeschi ma tantx fentijaw ma da jilab tajjeb però X'inhu ġibna. Però ovvjament dak li tiegħu inti julu. Bilt ma' deċiżjoni li ara Bernardeschi dak il-ħin ħalli daħal Kulusevski ma barru l-ħadra għax nafu l-iskurja. Però dak il-ħin bilt ma' ħażebli ma qbilx magħha dak il-ħin. Ħani kienu propjament. Naħseb l-ewwel deċiżjoni kellu Allegri huwa kif ħajibda. L-ewwel daħi ġifieri. Is-soluzzjonijiet ma jistax jimgħadu fihom żgur. Għax biex jibda bil-nessi li kellna u kif qegħdin ma nafx tkun bravu biex tagħmel dawn l-affarijiet. Dan ma ninsewx nerġgħu ngħidlek li wara l-problemi kollha li kellna fl-ewwel logħbiet li lagħbna ħadd wiela l-ewwel wieħed ġifieri. Li maqdarna kollox u beta Juventus spiċċaw ma u ġej staġun brodu, stessa xorta ġellu biex nġibu l-tlifna, ma fil-Champions League naħseb li għedin top ta' jekk għadna u Real Madrid u l-Barcellona ġamlu u l-Paris Saint-Germain speċjalment dawk il-miljoni kollha nafu. Naħseb li għedin għandu toppu. L-aħħar mistoqsija Mark, ovvjament issa l-logħba li jmiss l-ikbar logħba tal-istaġun kontra l-Inter away. Nara l-ħak li ġej. X'tixtieq tara inti mit-tim issa wara ovvjament din ir-rebħa importanti li ħadna llejla. Ġiet kull Inter dejjem ma ġik hija xi ħaġa. L-fortunata prestazzjoni nispera li jiena prestazzjoni tajba. Xorta nemmel jekk rassu jiġru żgħata ħażin mal-Inter l-istaġun għadu fil-bidu. U jiena nemmel minn il-baħlik jitibgħu ma' timijiet iż-żgħar, mhux ma' timijiet il-kbar ħilla jfallina xejn lura. Imma l-istaġun għadu kmenna biex tgħid. Jalla jaqulu għax l-Inter. Rivali storiċi tagħna, is-iktar u iktar minn dan l-aħħar affarijiet li ġew ħassin. Nħossu nafuhom biżżejjed naħseb kif qegħdin, jien ngħid li naħseb jidħulu ta'.
Grazzi ħafna Margaret, grazzi tal-li ġejt segwi l-logħba hawnhekk magħna. Aħna narawkom nhar l-Aħad li ġej għal logħba kontra l-Intek. Grazzi ħafna.